Citroen ditta marufa li fl-istorja tagħha ġieli ħarġet xi model daqsxejn differenti minn normal. Jien naf jekk nieħdu id-DS per każu għal volja kien model verament avvanzat ta' żminijietu, imma xorta bħala styling u bħala konċett kien differenti, anke jekk nitkellmu fuq it-2CV per każu. Ftit ilu ippreżentaw din is-Citroen C4 Cactus f'wieħed mill-motor shows. U jiena tajt każ imma mhux daqshekk, krajt ħafna affarijiet differenti u immaġinajt li ħajkun prototype li forsi jibqa' hekk. Imma fil-fatt illum qed insuqu l-verżjoni li qiegħda fix-showroom. Żu nista' ngħidilkom li din il-karozza toffri numru ta' spunti verament interessanti. Min jaf kemm il-darba parkejtu l-karozza u tibqgħu tinkwetaw li qegħdin viċin ħafna tal-karozza taħdejkom u jekk ikun xi ħadd daqsxejn salvaġġ u jiftaħ il-bieba hekk per każu ħajamlilkom il-ħsara. Biss fil-fatt is-C4 Cactus issolvi din il-problema b'dak li qed tissejjaħlu l-airbump. Għandek dawn il-panels tal-polyuterin mimlijin bl-arja, ovvjament estetikament mhux ħajoġbu l-kulħadd. Biss għandhom dan il-benefiċċju li hekk il-karozza tintlaqat mhux se ssir ilha ħsara. Jekk issir ħsara lil dan il-panel jinqala u jinbidel. U apparti minn hekk hemm erba' kuluri. Jekk forsi wara ftit wieħed jixtieq jibdel, jista' jaqla l-panels kollha u jibdilhom u jagħti l-karozza dehra differenti. Il-mira prinċipali ta' din il-karozza hija li toffri bilanċ bejn spazju u ekonomija. U biex tagħmel dan tinnotaw li l-styling huwa maħdum biex jimmassimizza l-ispazju fuq ġewwa. Apparti minn dan għandha ħafna styling cues li forsi hemm min jarhom daqsxejn eċċentriċi. Għandek dawn id-dwala hawnhekk fuq il-headlamps, għandek il-cladding tal-plastik li jdur mad-dawra kollha tal-karozza, għandek dawn ir-roof rails li għandhom styling verament partikolari u użu ta' kuluri partikolarment anke body colors li kollha huma standout colors li żgur tinnota l-karozza fit-triq. Hemm żewġ livelli ta' trim, il-feel li huwa aktar basic u x-shine li huwa l-mudell li qed insuq illum. Dan jinkludi fost oħrajn id-daytime running lights, għandek il-fog lamps li jduru mal-steering wheel, għandek il-magic wash li l-ilma jiġi sparat mill-wiper innifisa, mhux minn xi nozzle hawn isfel, allura iktar effettiv. U għandek dawn il-cross alloy wheels li huma speċifiċi għall-mudell. Karozza tal-familja l-luggage space huwa kruċjali għal volja għandek dan loading li bdaq xej steep imma ġewwa l-ispazju huwa adekwat u mbagħad għandek is-seat ta' wara li jinżel u jżid ħafna l-ispazju. Biex jiffrankaw 6 kg iddeċidew li flok jagħmluh split seat il-bank ta' wara huwa biċċa waħda. Anke għan-nies fuq ġewwa hemm ħafna spazju kemm fuq wara kif ukoll quddiem, is-seats kif taraw ixxamplati għandhom styling differenti minn normal b'taħlita ta' materjal u ġilda li jagħmilhom prattiċi u fl-istess ħin komdi u sbieħ u għandek ispirazzjoni mill-vjaġġar u l-bagalji u fil-fatt naraw użu ta' plastik u ġilda u styling li ifakrek ħafna f'dawn l-oġġetti perkażu il-glove compartment hawnhekk qesu bagalja żgħira. Għandek il-handles biex taraq il-bibin u ma qishom l-strap tal-bagalja wkoll. Allura għandek din it-tema li tikkrea ambjent verament interessanti u sabiħ. Din il-karozza waslitna fi-stadju li ftit ilu antiċipajt li qatt naslu fih. Karozza l-ewwel waħda li qed insuq li ma fiha switches u knobs ta' xejn. Għandek dan is-7-inch touchscreen u kollox ikkontrollat minnu. Il-climate control, is-sound system u ovvjament imbagħad satellite navigation system, etc. L-uniċi tliet switches huma dawn u jippreżentaw novazzjoni oħra ġdida. Il-gearbox hija awtomatika u għandek tliet buttuni sempliċi: neutral, drive u reverse. L-unika ħaġa li trid tagħmel. It-twieqi fuq wara ta' din il-karozza huma pop-out u għandek dan il-panoramic roof li ma jinfetaħx. U laqqas fih dak il-blind li normalment ikun fih, imma hemm raġuni. Għaliex għandu trattament tat-tapposta, anti-heat li ma jikrealekx dak l-effett ta' serra, anke fix-xemx tiżreġ, il-karozza tibqa' friska. L-armrest stylish ħafna u effettivament komdu wkoll u għandek option fuq din il-karozza meta jkollok gearbox awtomatika li quddiem flok żewġ seat separati tista' tagħmel banks ħieh. Sound system tajba ovvjament bil-Bluetooth connectivity u l-USB, għandek ukoll id-DAB digital radio u interessanti ħafna għandek dik li jgħidula jukebox. 8 gigs ta' storage fejn tista' tpoġġi il-mużika favorita tiegħek u ddoqqa meta trid.
darba tengeġja drive u tibda suq, jekk tixtieq tibdel l-andament tal-kambjament tal-gerijiet, għandek il-paddle shift sawek mal-steering wheel u tista' tikkontrolla s-sitwazzjoni manwalment. Apparta minn hekk għandek suspension tajba, il-handling tal-karozza hija pjaċevoli u anke l-performance qed insuq 1.6 turbo diesel li tiżviluppa xi 92 brake horsepower. Andament tajjeb u l-isforz kbir li sar fuq din il-karozza huwa li inaqsu il-pis. Hija bbażata fuq is-C4 biss hija iktar minn 200 kilogramma eħfef, fil-fatt inqas minn 1000 kilogramma. U dan jgħin partikolarment fil-konsum għaliex il-karozza b'din il-magna skont il-Citroen għall-inqas suppostati xi 80 mil bil-gallun. Karozza prattika, interessanti, ta' erba stilel fil-Euro NCAP rating u styling li huwa żgur differenti. Ħajkun hemm min toġbu ħafna, ħajkun hemm min ma toġbux. Biss żgur toffri alternattiva interessanti fejn jidħol suq tal-crossovers li tantu tant isir popolari.